Irrid infakkar illi fit-3 ta' April kellna il-laqa kienet se titressaq din il-mozzjoni fil-fatt u l-Kunsilliera tal-Partit Laburista oġobhom ma jeġux. Qalu li kombinazzjoni imma fl-opinjoni tiegħi dak kien bojkott għaliex kienu jafu illi se titressaq din il-mozzjoni. Il-bieraħ imbagħad urid urew b'mod ċar illi ġew hawnhekk u votaw kontra il-mozzjoni tagħna li tgħid illi aħna ma rridu l-ebda ħsara lir-rotunda. Allura qegħdin ngħidu la rridu il-parkeġġ fil-biswit il-rotunda jew inkella wara rotunda. Ta' min isemmi wkoll illi Project Malta inna żmien twil, jiena inni sindku issa 4 xhur, aħna konna rridu nitolbuhom l-informazzjoni isma' x'inhi s-sitwazzjoni, jiena rrid inkun naf bħala sindku u anke bħala sħab il-Kunsilliera wkoll, però dejjem żammew wiskiet. Meta kienu jafu li risqa din il-mozzjoni, imbagħad idu jiltaqgħu magħna it-tnejn filgħodu, ovvjament minħabba natura ta' xogħol ma stajniex nattendu, però mbagħad għamlu ħilithom kollha u ġew fil-għaxija komplew jikkonfermaw li bid-domandi anke li saqsew kemm jienu kemm sħab il-Kunsilliera illi dawn li wet fl-opinjoni tiegħi naħseb jien illi urewni ma jafux xiridu. It-tieni nett hemm affarijiet ma bdewx iwieġbu anke għad-domandi kemm tiegħi u anke tal-Kunsilliera Nazzjonalisti.